Il-klabb tal-water polo ta' San Ġiljan se jkun qed igawdi minn fondi mill-iskema ta' partiċipazzjoni internazzjonali u mill-iskema ta' apparat tekniku li huma amministrati minn Sport Malta. Dan tħabbar mis-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima waqt żjara fil-pitch ta' San Ġiljan fejn saħaq kif għal darb'oħra qed naraw il-Gvern Malti iservi ta' spalla għal dawn l-assoċjazzjonijiet sportivi. Bħala gvern din ikunu preżenti bħala spalla l-assoċjazzjonijiet sportivi u dan isir permezz ta' Sport Malta fejn nagħtu assistenza li hija teknika u allura il-klabs lokali jkunu jistgħu propju jixxu dak li huwa equipment neċessarju għat-taħriġ tal-atleti tagħhom kif ukoll assistenza għal dik li hija parteċipazzjoni internazzjonali. Is-Segretarju Parlamentari saħaq kif l-aħħar snin permezz ta' Sport Malta l-assistenza finanzjarja lil diversi setturi sportivi żdiedet b'mod konsiderevoli. Fil-fatt, apparti l-investiment dirett li qed isir fl-atleti bis-somma ta' 5 miljun euro, din is-sena Sport Malta diġà allokat aktar minn 800,000 euro f'assistenzi lil-laqdiet sportivi. Minaħa tiegħu il-President ta' San Ġiljan ASC Peter Bonavija ringrazzja lill-Gvern għall-għajnuna kontinwa u saħaq li b'dawn il-fondi l-klabb seta' jibqa' jinvesti fl-atleti. L-għajnuniet li jtuna, aħna nkunu nistgħu nieħdu tfal Ġiljaniżi kemm biex jitrenjaw barra minn Malta u jieħdu esperjenza barra minn Malta, kif ukoll nkunu nistgħu ninvestu f'equipment u bekk nkunu nistgħu nżommu training f'livell għoli kif mistenni u dejjem nimpruvjaw fl-isport tagħna li huwa water polo jew bħala swimming.